Fl-aħħar ħinijiet qabel intemmet iż-żjara statali tiegħu f'pajjiżna, il-President tal-Latvja Edgars Rinkevics kellu l-opportunità li jiddawwar fost l-attrazzjonijiet ewlenin tal-Belt Valletta fejn żar il-Konkatedral ta' San Ġwan u l-Barrakka ta' fuq. Din iż-żjara presidenzjali fil-kapitali temmet 3 ijiem li fihom il-President Latvjan iltaqa' mal-President Malti George Vella, mal-Prim Ministru Robert Abela u mal-Ministru għall-Affarijiet Barranin u Chairman in Office tal-OSCE Ian Borg. Matul dawn il-laqgħat il-President Latvjan faħħar ix-xogħol li Malta għamlet quddiem il-Kunsill tas-Sigurtà tal-Ġnus Magħquda u b'mod speċjali għal ħatra fit-tmexxija tal-Organizzazzjoni għas-Sigurtà u l-Kooperazzjoni fl-Ewropa fejn saħaq li din il-ħatra se tkun għodda biex tassisti tfal Ukreni maħtufa biex jirritornaw lura mal-familji tagħhom. L-erba' filgħodu l-President tal-Latvja żar il-Konkatedral ta' San Ġwan fejn kien milquh mill-Ministru għall-Wirt Nazzjonali l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonnici. Hawnhekk kien għata aktar tarif dwar dan il-ġojjel Malti mill-kuratur tal-Konkatedral Anthony Qasa. Wara il-President Rinkevics u d-delegazzjoni tiegħu imxew sal-Barrakka ta' fuq fejn iltaqa' mill-ġdid mal-President George Vella u waqt li gawdew il-veduta spettakolari tal-Port il-Kbir kienu preżenti għall-isparal tal-Kanuni ta' nofsinhar. F'kummenti lil One News dwar din iż-żjara tiegħu f'pajjiżna, Rinkevics kellu biss kliem sabiħ. Excellent. I think that's one word that I can say. The state visits are great occasions for a very symbolism, for kind of reaffirming close political economic ties, but also it's a great opportunity to see country more than you normally do on the working visit.